L-Għodwa tajba. Illum 2 ta' Awwissu il-Knisja tiċċelebra 18-il Ħadd taż-żmien ta' matul is-sena. Fil-liturġija tal-lum il-Knisja tfakkar pjaga kbira li għadha magħna, li hawn ħafna nies li għadhom ibatu l-ġuħ. Il-Knisja Kattolika fit-tagħlim soċjali tagħha dejjem saħqet fuq il-ħtieġa li mmorru lil hinn mill-konsumeriżmu u l-individwaliżmu li għandna niftħu qalbna bl-aktar mod ġeneruż mal-foqra li qed isofru minn ġuħ materjali u spiritwali. Jiċċelebra din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika l-Arċisqof Charles Scicluna mill-Kappella tal-Palazz tal-Arċisqof ġewwa l-Imdina. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Nilqa' fostna llum iż-żgħażagħ li attendu iċ-ċentru tal-vokazzjonijiet tas-Seminarju tal-Arċisqof. Nawguralkom nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet illum biex il-Mulej iberikna b'saċerdoti qaddisin. Nirringrazzja ħafna l-Father James, id-Direttur tal-Vokazzjonijiet tal-Arċidjoċesi, Viċi Rettur tas-Seminarju tal-Arċisqof, ta' kull ma tagħmel inti u sħabek, u anke tant saċerdoti li bl-eżempju sabiħ ta' ħajjithom jagħtu xrara fil-qalb taż-żgħażagħ tagħna. Forsi jiena nista' nkun ukoll saċerdot qaddis. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, Mulej ħnina. Int li ritmu talina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrina d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għolja ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natulġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi l-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. Iqaf Mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma jogħġob lilek, f'dawk li fġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-Mulej: Intom li bikom laċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew ixtru u kulu b'xejn. Inbitu ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxabbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem,
biex isaħħu il-favuri mweda lil David. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħaj lill-Alla. Mulej inti taffi x-xewqat tagħna, flimkien mulej inti taffi x-xewqat tagħna. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tjieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel, flimkien mulej inti taffi x-xewqat tagħna. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk, mulej, u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Inti ftaħ idek u xabbal kulħadd bil-ġid. Flimkien mulej inti taffi x-xewqat tagħna. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Flimkien mulej inti taffi x-xewqat tagħna. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la żmien tissa u la ta' li ġej, la setat, la l-għoli u lanqas il-font. U ebda ħlieqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-bliet. X'kien niżel l-art mid-dgħajsa ra kottra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'kien sar fil-għaxija id-dixxipli tiegħu resqu lejh u qalulu: dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa. Ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom: m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. Huma qalulu: hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn, qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tom lid-dixxipli. U d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kielu xeba' u ġabru l-bċieċ li kien fadal u mlewhom bihom 12 qoffa. U kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu, barra n-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej. Di li Ġesu ikkattar il-ħobs kienet tant tradizzjoni qawwija li hija waħda mill-affarijiet
eżis fil-Vanġelu li nsibuhom fl-4 Evanġeli. Dan ir-rakkont ta' Ġesu li jilmaħ nies li jiġu biex jisimgħuh, jinduna li għandhom bżonn ukoll jieklu u jħossibu. Imma hemm żewġ punti li xtaqt insemmi biex nifhmu iżjed il-kuntest ta' dan li jagħmel Ġesu. Hawnhekk il-Vanġelu tal-lum jibda b'din in-nota li tasal l-aħbar għan Ġesu li Erodi qatel lil Ġwanni l-Battista. Fil-fatt ir-rakkont tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista jiġi immedjatament qabel din is-silta tal-Vanġelu ta' San Mattew kap 14 li għadna kemm smajna. Erodi jagħmel festa kbira u Erodijade, il-mara ta' Filippu, mhux il-mara ta' Erodi, tinduna li Ġwanni bil-verità li qed jgħid u bit-twissija li jagħmel l-Erodi biex jitlaqa' huwa xkiel u meta t-tifla tagħha tgħidilha se nitolbu lir-re, l-om tgħidilha jitolbu ras Ġwanni l-Battista fuq platt. L-istorja nafuha. Caravaggio ħallilna kapolavur straordinarju ta' dan il-mument traġiku fejn is-soldati jmorru fil-ħabs isibu l-Ġwanni il-Battista u jaqtawlu rasu għaliex it-tifla ta' Erodija trid bħala rigal ras dan ir-raġel qaddis fuq platt. U Ġesu jieħu l-aħbar ta' din id-disgrazzja u nistgħu nifhmu li huwa mument ta' tensjoni għalih, mument anke ta' periklu. Telaq minn hemm bid-dajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Ejjew ma nimmaġinaw is-sentimenti ta' Ġesu li minnhom meta jisma' fuq il-mewt traġika u violenti ta' Ġwanni l-Battista iwarrab, jrid joqgħod naqra waħdu. Imma n-nies ma jħalluhx. U minnhom Ġesu jifhem li għalkemm jista' jingħalaq fid-dulur quddiem l-inġustizzja tal-bniedem, quddiem ikla ta' arroganza u ta' violenza ta' Erodi, u għandu vokazzjoni iżjed speċjali. Li għalkemm fil-periklu, għalkemm it-turufnat ukoll, irid jieħu ħsieb lilna. U beda ifejja il-morda, hekk jgħid. B'risposta tal-vjolenza tal-bnedmin, Ġesu jwassal il-fejqan. Imma mbagħad jinduna wkoll lin-nies mhux biss tħassarhom minħabba l-mart tagħhom, il-Vanġelu jgħidilna ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom. Il-qalb tiegħu kważi dabet bl-imħabba lejn il-poplu. Beda jfejja. Imma mbagħad meta sar fil-għaxija inkwita ftit fuq kif se jitrejqu. Dan post imħarrab il-għamel sewwa ibagħthom lin-nies jgħidulu id-dixxipli ħalli jmorru fl-irkula jixtru xi jieklu. U Ġesu jagħtina kmand li jibqa' validu anke llum. M'għandhomx għalfejn imorru. Għatuhom intom xi jieklu. Nistgħu ngħidu li f'din il-kmand li Ġesu jagħti lid-dixxipli tiegħu hemm ukoll l-erq tal-vokazzjoni ta' kull wieħed u waħda minnha. Għaliex kulħadd skont is-sejħa jagħmlilna l-mulej, aħna rridu nkunu ta' wens għal xulxejn. Għatuhom intom xi jieklu, ħudu ħsieb intom ta' dawn l-aħwa. U jista' jkun li l-mulej tisejjaħ lil xi wħud biex ikunu saċerdoti, allura li l-poplu jitemgħuh mhux biss bil-ħobs tal-kelma u bil-felqan tas-sagramenti ma bl-Ewkaristija wkoll. Imma jiena niftakar ukoll f'tant missierijiet u ommijiet li għandhom ukoll is-sejħa li jieħdu ħsieb uliedhom. Jew inkella l-politiċi li għandhom bżonn u l-vokazzjoni li l-arti soċjali tkun arti ta' mħabba, ta' solidarjetà. Għatuhom intom xi jieklu,
Aħna ħafna drabi ingergru fuq il-faqar u l-ġuħ li għaw fid-dinja. Madonna ninsew li l-mulej ħalla fidejna biex il-ġid tal-art jitqassam b'mod ġust. Li aħna anke bil-kelma, bl-eżempju, imma bis-solidarjetà ta' bejnietna inkunu aħna li nirrispondu għal ġuħ, mhux biss tal-ħobs, imma anke tal-imħabba, tal-fejqan, tas-solidarjetà. Ġesu jistieden lid-dixxipli tiegħu jissieħbu miegħu u jkattar il-ħobs. U jkattar il-ħobs. Bħalma jaf ikattar il-ħnien, għal-fejqan u l-maħfra. Imma għandu bżonn l-idejn, l-għajnejn, ir-riġlejn, il-fomm u l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Kulħadd kiel u xeba. Jekk il-festa li għamel parti kbir li għamel Erodi spiċċat bil-qtil ta' bniedem innoċenti, l-ikla li organizza Ġesu tħalli l-kulħadd mantnut, kulħadd serħan, kulħadd ferħan. Aħna li ma ikla, li ma parti se naslu. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponċju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmilha mill-ħajjin u mill-mejtin. U saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li jitkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Dejna x-xahar ta' wissu bl-interċessjoni ta' Sittna Marija, ejjew nitolbu biex aħna nkunu miftuħa l-kull stedina sabiħa li l-mulej jagħmlilna biex nkunu miegħu u jitma u jfejja il-poplu. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex il-mulej jfejjaqna mill-vjolenza tal-qalb u tal-moħħ u jbiddel l-ebusija ta' qalbna f'solidarjetà, f'imħabba xulxin, f'maħfra xulxin. Nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha tagħna biex blajnuna tat-tobba tax-xjenza tan-nersis ta' min josibhom ikollhom il-faraġġ, il-fejqan jekk hu possibbli, imma sens kbir li xi ħadd qed josibhom. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ kollha tagħna biex huma u jirrispondu għas-sejħa ta' Ġesu ma jibżgħu qatt mill-ħniena u l-maħfra tiegħu. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħaj bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. U wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bitluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli ta' smowid, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħamlu mewtiek mulej, inxandru bil-ferħ qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistwaqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Beġ Nimqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek. Kull li titin kif is-sema ibda fl-art. Obżna ta' kuljum ħatina llum. Aħfirna dnubietna għamma naħfir minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol nina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw bil-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn knubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha, int li tanxu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif trid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni mejtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħed nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun. Tisemu d-dem ta' Kristu għal-ħajja ta' dejjem. nitolbu. Ibqa' għajn dejjem u lejl il dawk li tgħajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid
Għatihom ukoll li jkun jistoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Illum it-2 ta' Awwissu hija tradizzjoni antika li xtaq San Franġisk li tiegħu qegħdin infakru 800 sena mill-mewt li kull min jidħol fil-Knisja tal-Porzjunkura Assisi jieħu l-indulġenza plenarja, il-ħelsien mit-tpattija kollha ta' dnubitu. Biżmien imbagħad il-papiet din il-grazzja kbira ta' 2 ta' Awwissu estendewha għal kull knisja. Min ikun jista' imur il-parroċċa jagħmel vista, jgħid il-kredu, jitlob skont l-intenzjoni tal-Papa u f'dan ix-xahar jersaq lejn il-qrar u tqarbin ikollu wkoll il-ħelsien mit-tpattija ta' dnubitu kollha. Ikun hemm min jgħid li qed jismani, isma' jiena fader qed nisemak ma jistax immur il-Knisja. Imma allura nagħmlu appuntament f'nofsinhar meta l-Qdusija tiegħu il-Papa jagħmel l-Angelus kull nhar ta' Ħadd u jagħti l-barka tiegħu, meta aħna nieħdu l-barka tal-Qdusija tiegħu il-Papa kull darba ikonna wkoll l-indulġenza plenarja, il-ħelsien mit-tpattija kollha ta' dnubietna, da kull nhar ta' Ħadd. Mhux għalfejn sal 2 ta' Awwissu. Allura tajjeb li nidraw fil-kalendarju tagħna tal-ġimgħa ngħidu ħanisimgħu lill-Papa f'nofsinhar jew mill-Castel Gandolfo jew inkella minn San Pietru, mill-Palazz Apostoliku, u waqt li qed nieħdu l-barka tiegħu il-mulej jkun qed iżejjinna bid-don tal-ħniena totali. Nawgura lil dawn iż-żgħażagħ biex il-mulej jkompli jgħinhom jarfu rida tiegħu għalihom, nitolbu ħafna għal tant żgħażagħ li qed ifittxu t-triq tagħhom, anki niftakar fl-Arajjes li qed jippreparaw għaż-żwieġ, dik vokazzjoni importanti fader ta' ħafna paċenzja wkoll. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa ċċelebrata mill-kappella tal-Palazz tal-Arċisqof fl-Imdina. Nitolbu. Mulej Ġesu, għenna naqsmu dak li tipprovdilna mal-oħrajn. Għamel li ħadd ma jbagħti l-ġuħ materjali u spiritwali minħabba l-aljenazzjonijiet u l-egoiżmu tagħna. Għatina qalb ġeneruża u mħabba lejn kulħadd bla distinzjoni. Dan nitolbuh lilek Missier Ħanin bi Kristu Sidna. Amen. Grazzi li kontu magħna l din il-quddiesa. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.